Insed milkom, sinjuri, u grazzi li jett issegwu il-programm il-lum. Dan l-aħħar fl-aħbarijiet smajna ħafna dwar suġġett tant sensittiv. U derli li nerġa' naqsam magħkom intervista li għamilt ma' Dr. Josie Muscat li huwa pionier tal-IVF Malta li jispjega s-sitwazzjoni fid-dettall. Din l-intervista saret aktar minn sena ilu. Għal-ġisem tal-mara n-nifisa li jekk jaċċettax jew le il-bajda l-intuħ. Issa aħna nitkellmu ngħidu pereżempju aħna ngħidu l-bajda li aħna mpoġġu u l-inforra tal-utru jitkellmu bejniethom. Jekk l-inforra tal-utru tinduna li għandha embrajun li jew mhux normali, jew mhux qiegħed tajjeb, jew mhux tikbi, ħafna drabi jarmih ma taċċettax. Daqshekk huwa kapaċi l-ġisem jagħżel bejn tajjeb u l-ħażin. Bat għandek oħrajn li jaċċettom, però xorta jkollu wara ċertu ammont ta' żmien, però llum nafu li dan jiġri għaliex. Meta aħna nieħdu l-bajda, jew meta nieħdu l-isperma ikun hemm difett fil-kromożomi tal-bajda jew fil-kromożomi tal-isperma, alla meta l-embrajun jibda jifforma ħajjieħu dan il-problema. Dan id-difett se jkun fuq l-embrajun. Menti għandek embrajun li hu defettus. Aħna ma narawix dina. Meta npoġġoh ġol l-utru, l-utru jinduna u ma jċċettaħx jew jarmih. Issa fil-preżent din hija l-ikbar problema li kien hemm fil-IVFs u kienet l-ikbar raġuni il-għala l-utru jew il-sistema ma tirnexxix. Il-proċess ma jirnexxix. Il-għaliex ikollok embrajun li jkun defettus jew min-naħa tal-mara, jew min-naħa tar-raġel ma nafux, u mbagħad meta biex inpoġġuhom lura kif għedlek l-embrajun ikun defettus. Illum x'inhu ma jagħmlu li aħna u Malta ma nistgħux nagħmlu u hija waħda mir-raġunijiet din ir-raġuni il-għala n-nies qed imorru ħafna barra minn Malta, għax aħna u Malta ma nistgħux nagħmlu dan li se ngħidlek. Mela li jagħmlu barra minn Malta huwa li meta jagħmlu l-embrajuni, ġifieri il-fertilizzazzjoni ikollhom l-embrajuni, jagħżlu ż-żewġ embrajuni li jkunu sejrin ipoġġu ġol mara. Jieħdu ċellula minnhom, jieħdu ċellula u ċellula minnhom u jeżaminawhom, tajjeb, jaraw il-kromożoms tagħhom. Jekk jaraw li dawn il-kromożoms huma defettużi, ma jużawhomx. U jużaw biss dawk l-embrajuni li jkunu puri, tajbin. Ma jfissix li dejjem joħorġu pregnant, għax bad hemm fatturi oħra. Imma il-maġġoranza tagħhom iva, joħorġu pregnant u naturalment il-pregnancy rate suċċess tagħhom jitla. Tagħna baqa' fejkin, għajna fit 20-30% il-għala illa li l-liġi ma tinix iċ-ċans li nagħmlu din il-proċess. U llum għandek ħafna nies li qegħdin imorru barra minn Malta. Testjar ġenetiku ta' qabel l-impjantazzjoni tal-IVF hija magħrufa bħala PGT. Waqt dan il-proċess jiġu eżaminati l-embrijuni qabel it-trasferiment għall-utru tal-mara biex jevitaw il-problemi ġenetiċi li jistgħu jikkażaw falliment fl-impjantazzjoni jew xi korriment u difetti ta' twelid fit-tarbija. Xorta qed jagħmlu dan il-proċess għalkemm il-liġi. Mhux hawn Malta. Le, għalkemm il-liġi ma tħallihomx hawn Malta. Xorta mill-Maltin li jsifru barra. Eżatt, għalhemm min għandu flus imorru barra minn Malta u jagħmlu dan il-proċess. Ovvjament ħalsu ħafna iktar għax huwa sistema ma dak li jkun fejn fuq 4,000
jom fuq xi ħaġa oħra biex jagħmel dan it-test. Huma pereżempju għandek eżempju ta' waħda li kellna aħna. Aħna kellna waħda li għamlet id-darb tiegħu hawnhekk l-IVF u ma rnexxilix. Marret barra minn Malta u diħarġula 13 bajda. Minn 13 bajda taf kemm kellha tajbin, meta żaminawhom tnejn. Fik ikom il-jom lok, jisa kull dawet u sakem t-ċansja ikollok dik il-wahda tajba. Daw kella t-nej tajbin, l-oħrajn id-diskardjawom u ħarġet pregnant, uġet pregnant. Għanna d-denna ma nistawx nablu, ġifiri nidru biex najtek banali. Sar fejt nejt banali. Nistanajt li il-proċedura tal-IVF ma tistax timxi il-qoddim ħafna għaw Malta b'din il-liġi. Għana għaw Malta b'għajna l-ura komparati ma pajizi oħra għax l-inna waqfuna ma tawnix il-permess li namlu dak idu la PGD, Pre-Genetic Diagnosis, firri jinti tara l-embrajun jekkux difettuż jew le. Issa l-verità hija di. Jekk inti għandek, jgħidu xejn ħadd jew, jekk inti għandek embrajun difettuż, l-utru mhux se jaċċettah inutli tpoġġih. Kull ma tkun nagħmlu qed inpoġġu embrajun difettuż ġol mara li ma nkunx nafa qed ikun difettuż, illum ma nafux. Imma jekk neżaminahom kunu nafu. Qed inpoġġu embrajun difettuż ġol mara li da mhux se jaċċettah. Alla ġi jisa kważi titħab bil-mara, laqsaq mis-sofferenzi li tgħaddi, l-ansjetà li tgħaddi, l-ispejjeż kollha li tkun għaddit, illa li l-utru mhuwiex se jaċċetta embrajun li jkun difettuż jarmih. U dik hija r-raġuni illa s-success rate tagħna hawn Malta hija baxxa u barra minn Malta hija 60% jew dak kollu, illa għaliex mhux tagħżel l-embrajun, mhux tagħżel l-aħjar embrajun kif jinterpretawha mbagħad biex jiġibuha minn oġġezzjona. Mhux tażel l-ħajja embrajun, tażel biss l-embrajun jew dawk l-embrajun li mhumiex difettużi. Dawk l-embrajuni difettużi tista' tħallihom fid-dix għax xogħolha jifqu ma jkomplux għaddejjin. U ma li tpoġġihom ġol l-utru, l-utru ma jaċċettahomx. Jiġifieri il-mara u l-koppja wkoll qed jgħaddu minn ħafna anżjetà. Il-mara tgħaddi wkoll mill-proċedura li qed qalbilha il-mod fiżikal tagħha, jiġifieri. Il-mara jkunu tajniha dak l-ormoni kollha, ġifieri ħadd ma jpjaċi ormoni, jiġifieri li ġieli qalbu ma normalment jkun quite plain sailing, ma tkollok l-eċċezzjonijiet, okej. Imma ġifieri il-problema hija li wara jtgħaddi minn dak kollu, dak il-preparazzjoni kollha, l-ispejjeż kollha, l-ansjetà kollha. Dina, hekk inti tpoġġi embrajun li huwa defettuż, l-utru se jaċċettah. Jgħidu x'jgħidu. Ġifieri l-lumna fuqha dina, imma sfortunatament hawn Malta din il-permess li nagħmlu PGD, ġifieri PGD ma tawunniex. U dik ir-raġuni għalfejn imorru barra minn Malta, mhux għax hawn Malta l-IVF hija expensive, mhux vera. Ġifieri jmorru barra il għaliex hemmhekk jistgħu jagħmlu dawn it-testijiet u tiġihom ħafna iktar għolja. Mill-5,000 jew 4,000 li għedin jgħidu għax il-PGD hija xi ħaġa expensive. Imma fejn titgħu fuq tieħethom fuq tkollok almenu 60-70% chance li se jirnexxielek, mhux kulħadd jirnexxielu. Anki l-fatt li jmorru barra naħseb jiena ma tkunx ġol ambjent tiegħek, tkun qed toqgħod forsi accommodation m'intix komdu. Jiġifieri hija battikata. Kollha spejjeż tilgħin, ma titqaf mix-xogħol tagħhom hawnhekk. Jiġifieri issa mhux kull ċentru għax inti għandek ċentri li jaħdmu ma. Jiġifieri aħna jaċċettaw li jtuna l-protokoll ngħidu li jiġifieri x'ixtiequ u jżawhuma. Aħna nimxu ma' dak li jgħidulna, niċċekkjawhom bil-ultrasound hawnhekk biex naraw kif sejrin, meta l-bajda tikber 1 point, aħna l-ewwel tikber 1.8 noħorġuhom minn hemm. Meta l-bajda hawnhekk tikber 1.5 nafżawhom lilhom barra minn Malta, il-pazjent imur kif jasal. Jitaħu trigger dose, jiċċekkjawna lilna jagħtih trigger dose. U wara 24-36 hours joħorġulhom il-bajda u jagħmlu l-proċess. Jifieri flok jagħmlu xahar u nof semmek jagħmlu forsi ġimgħa għax xahar tim kollox li tagħmel differenza kbira fl-ispiża. Dawk li ġalhom imorru xahar jew xahar u nof semmek għax ispiża tiġihom. Tixtiequ tagħmlu xi kummenti, tridu aktar informazzjoni, ibgħatu messaġġ fin-numru li qed taraw fuq l-iscreen. Issa sanatu ħarsa oħra lejn il-PGT jew l-testjar ġenetiku ta' qabel l-impjantazzjoni.
kull familja tittama għal tarbija f'saħħitha. Għal ċerti familji li jafu li t-tarbija tagħhom tista' tkun f'riskju li tiret xi marda ġenetika, il-ħajja tista' ssir diffiċli ħafna. Familji f'Malta li qed jikkonsidraw l-IVF m'għandhomx aċċess biex jagħmlu test tal-PGT peress li mhux legali f'Malta. Għalkemm xi familji xorta jagħmluh. Ħafna huma dawk li jmorru barra minn Malta biex jagħmlu test tal-PGT peress li ma jridux li l-uliedhom jirtu xi marda ġenetika. Dr. Josie Muscat ispjega fid-dettall kif ir-rata ta' suċċess tal-IVF hija baxxa f'Malta għax l-utru se jirrifjuta l-embrajuni defettużi b'mod naturali la darba jiġu impjantati fil-mara. U dan jirriżulta f'korriment naturali u jfisser li l-proċess tal-IVF ma jkunx irnexxa. Il-PGT jintuża pereżempju meta xi membru tal-familja jkollu xi marda serja u ereditarja. Jew jekk il-ġenituri huma carriers ta' marda ġenetika. PGT huwa test ġenetiku magħmul bħala parti mill-proċess tal-IVF. Jagħti lill-ġenituri l-konfidenza li jkunu jafu li t-tarbija li qed jistennew hija b'saħħitha permezz tat-testijiet tal-PGT li jisiru qabel ma tibda it-tqala. Hija nagħtu ħarsa lejn il-proċess tal-ittestjar tal-PGT. Kull persuna għandha żewġ kopji uniċi ta' kromosomi, waħda mill-om u waħda mill-missier. Xi drabi bidla żgħira tista' isseħħ f'wieħed minn dawn il-kromosomi. Dawn jisejħulhom mutations u jistgħu jikkawżaw mart ġenetiku li jintiret. Id-DNA mill-embrijuni qabel ma jiġu impjantati fl-utru jiġu skrinjati bil-proċess tal-PGT. Baffi d-abilità sa' 95%. PGT huwa proċess ta' erba' passi. It-tabib jisaqsi għad-dettalji dwar l-istorja tal-familja u jiddiskuti il-livell ta' riskju mal-ġenituri. Id-DNA jinġabar mill-ġenituri bis-swab minn ġewwa l-ħaddejn jew kampjun tal-bżieq. La darba l-bajt jiġi friżat issir biopsi. Il-kampjun jittieħed fil-laboratorju għall-ittestjar biex jiddetermina liema mill-embrijuni jiġu effettwati u liema mhumiex. It-tabib jagħżel l-embrijun li għandu jiġi impjantat fil-mara. Dan jippermetti lill-ġenituri li jibdew it-tqala jafu li t-tarbija se tkun ħilsa mill-marda ġenetika serja. Kif bdejt l-interess tiegħek fil-IVF meta gradwajt pereżempju? Jiena wara meta gradwajt, l-għonet meta gradwajt kont għadni student, kont għadni l-università, kien joqosni l-aħħar sena biex insir tabib. Mbagħad meta gradwajt, naturalment bdejt naħdem bħala tabib tal-familja. Meta għamilt qisu 20-25 sena naħdem tabib tal-familja, mbagħad kont bdejt nipprova nara nistax nagħmel xi ħaġa oħra għaliex dik il-ħajja kienet biex ngħidlek ma xtaqx inkompli f'dik il-ħajja u xtaqt nagħmel xi ħaġa oħra. U niftakar li waqt li kont qiegħed naħdem ta' tabib ta' familja kont indunajt, osservajt naturalment li waħda mill-affarijiet li kienet nieqsa ħafna ġewwa pajjiżna kważi ma kien hawn xejn kien l-infertilità. Kif xi ħadd ma setax ikollu tfal u kważi nistgħu ma kien hawn kważi xejn fuq dawn l-affarijiet kien hemm l-iktar ħaġa biex ngħidlek bażika. Konatu xi pinnoli, ta' kizmin ma' kienix altra zonk, si firri kollox bladdoċ u naturalment, pero ma' kienaw xie organizzat. Għalli ma' sena t-referi, per esempio? Et n-referi jisu għal fil-80s, 87-88. Da' kumbat jemmen niftakar bis-saxħa tal-professur Fenek, għet n-semmi xelalix grat ħafna leħ,
kien irranġali biex jimur nistudja ġewwa l-Università ta' Glasgow, il-Royal Infirmary. U kont mort hemmhekk, kont taħt il-Professur McNaughton, u biex nara kif jagħmlu l-IVFs, dak iż-żmien kienu jagħmlu l-IVFs hemmhekk ġewwa. U niftakar kont mort hemmhekk u kont studjajt u rajt x'jagħmlu ma jagħmlux. Mbagħad ġejt lura Malta, u mbagħad kont sibt lil Paul li kien jaħdem il-laboratorju u għetlu Paul qed ħanibdew narmaw biex nagħmlu l-IVF. U dak għalli nagħmlu l-IVFs, għadu jaħs nagħmlu l-IVFs. Mbagħad qed taqtax qalbek, mbagħad naturalment morna barra miegħu, rajna laboratorji, bdejna nixtru l-affarijiet bi mod il-mod, sakemm armajna l-laboratorju u mbagħad abdejna jsu l-ewwel test tube baby meta kien fin-90s. U fin-1992 twilet l-ewwel baby f'Malta bil-IVF. Bil-saħħa tiegħek, bis-saħħa ċoltija. Jiġifieri bil-saħħa ta' kulħadd. Għax ma bil-saħħa ta' kull min sem fil-laboratorju konna nġibu l-embryologista ġifier li jagħmel il-laboratorju konna nġibuh minn barra, Paul kien jara kif jaħdem u ma jaħdimx, u bdejna nagħmluhom aħna. U minn hemmhekk beda l-IVF. Nistgħu mmorru lura biex naqsmu ftit ma' telespettaturi l-istorja tal-IVF. Kif beda tal-IVF madwar id-dinja? L-ewwel bniedma li twiedet bl-IVF ġewwa d-dinja kienet ċerta waħda Louise Brown li llum għandha 42 sena. Li fisser li dan il-proċess milux ħafna jsir li 42 sena. Aħna u Malta s-sena ilna namluħ fuq 30 sena, nifiri aħna ftit bdejna wara ma l-oħrajn, ġifieri konna isu ma tal-ewwel tal-Ewropa li bdejna naħdmu fuq di tal-IVF. Illum Louise għandha ġifieri 42 sena kif qegħdin ngħidu u kienet twiddet f'Lancaster. Minn dak iż-żmien ovvjament meta twiddet Louise Brown l-IVF kien isir dak li ngħidulu natural IVF fis-sens li kienu kabru l-bajda tagħha u mbagħad ħarġu l-bajda u mbagħad għamlu l-esperimenti u kienet l-ewwel waħda li rnexxiet. Ovvjament minn dak iż-żmien law f'daw it-tnejn li bdew saru ħafna progressi, ħafna meġiġdini ġodda, però l-verità hija li fl-aħħar biex ngħidlek isu 6-7 snin ftit li xejn sal progress fejn jidħol l-IVF, kulħadd jesperimenta u kulħadd jipprova jtejjeb dak li hemm. Imma biex nagħtek mediċini ġodda, sistemi ġodda baqgħu dak li kienu. Good evening, a beautiful normal girl. It's the first known baby conceived outside its mother's womb. Louise Joy Brown, then and now. You were born world famous. It's a bit scary when you think back at it. Everybody was looking and watching and waiting. And I just came out screaming. Speċjalisti li kienu pionieri f'din il-sistema kienu Patrick Steptoe u Robert Edwards. It-tabib Patrick Steptoe li huwa magħruf għall-ewwel suċċess fl-istorja tal-IVF twilet fis-sena 1913 u miet fis-sena 1988. Kien responsabbli mal-fizjoloġista Robert Edwards u l-infermiera Jean Purdy għall-iżvilupp tal-IVF. All our tests have shown that the growth of the baby is satisfactory and that it's mature. My niece, this is Dr. Finley Campbell. Dr. John Webster is assisting. My theatre sister is Sister Astral. Okay, this is in pretty good condition, the bird. We
can now hand it to our perfected baby cried at 20 seconds. Cross meconium, normal exercise. Straight up, it'll open his eyes like a dog. 2,600 grams is 5 pounds 12. All right. Noise you'll hear plenty of in the next week. Want to hold the baby? Waħda minn kull tmien koppji għandhom id-diffikultà biex ikollhom it-tfal. Aktar minn 5 miljun tarbija twildu permezz tal-IVF. Jekk il-bajda ma tiġix iffertilizzata mis-sperma f'24 sija, il-bajda mhux iffertilizzata tmut. Il-raġel jieħu minn 2 sa 4 xhur biex jagħmel l-isperma. Waqt l-att sesswali, kull eġakulazzjoni tirrilaxxa aktar minn 100 miljun sperma, iżda 100 biss jaslu rip il-bajda, u sperma waħda biss tippenetra.
Il-IVF huwa ikkonsidrat bħala proċedura sikura għas-saħħa tan-nisa. La darba jiġu impjantati iċ-ċelloli li se jsiru il-placenta jibdew inixxu l-ormona li tindika li hemm tqala fil-utru. Numa l-kummenti tijak dwar il-PGT u l-intervista tagħna ma' Dr. Josie Muscat. Ibgħat il-kummenti tijak permezz tal-WhatsApp fuq il-numru li jidher fuq l-iscreen. Għadkom kif segwejtu intervista ma' Dr. Josie Muscat li saret aktar minn sena ilu u jispjega is-sitwazzjoni delikata tal-IVF. Jekk għandkom xi kummenti ibatuhom fuq in-numru li jidher fuq l-iscreen permezz tal-WhatsApp. Sa nifqu għal ftit riklami u sa nkun magħkom dalwaqt.